Ġdid ma ħax azzjoni immedjata sa mill-ewwel ġurnata tal-ħidma tiegħu, pajjiżna kienet jirriskja li jitlef il-fondi ta' madwar 50 proġett li kienu ser jiġu finanzjati mill-Unjoni Ewropea. Għal dan is-segretarju parlamentari Imborġ waqt intervista li kellu mal-ġurnal The Times. Dawn il-fondi li kienu se jintilfu minħabba nuqqas ta' għal pjanar tal-gvern preċedenti nazzjonalista kienu jlaħqu l-590 miljun euro. Imborġ sostna li gvern ġdid ser ikun qed jaħdem